Bdejt, well done, għax importanti li t-relazzjoni. Imma prepara ruħek għal din il-ħaġa bil-lest. Ħajaddu l-ek ħafna ħsibijiet li m'intix kapaċi. Ħadra taħseb li inti bdejt ma m'intix ħatasal. Ħatibda t-suspetta illi ħatibda, ħatkompli, imma ultimately xi darba jew oħra ħadeġa titqawwa u teħxin. Dik hija l-biża' illi ħadkun qed tilgħab f'kull ħaġa li inti ħatagħmel bis-serjetà f'ħajtek. Fosthom iva illi anke taħdem biex iġib ġisem li tixtieq. Dik il-biża ħan issuġġerilek li tużaha bħala fuel biex inti tibqa' dejja. Għax ma nafx taqbilx miegħi, illi meta xi ħaġa toħadha for granted iżejjed meta juwa dik nasa żgur. Isek bla ma trid ma toħodix bis-serjetà. Bħal meta xi ħaġa li tkun qed tagħmel, tkun qed tagħmilha b'xejn. Jew inkella minha r-rigal li qed jistennik tajtu iwa. Jina dej, mux għet ninfoq flus għalija, mux għet ninfoq ħin, mux għet namel effett għalija, mela s-sarċ, tiġi u ma tiġi xorta. Imma fil-kas ta'na illi f'din il-ħagġa fejtħol il-fett loss, ħajtħol normalment il-flus, ħatitħol l-enerġija, ħatitħol anka dik il-ħagġa li għalik tiswa ħafna, bħal per eżempju id-dera, il-mod kif inti tħossok, il-mod kif inti taġixxi, jekk taqtax nistewk jew leha. Kif inti tidher anka per eżempju fil-mera, kif jarawk tal-familja, kif jarak il-partner, kif tarak il-partner, eċetera, jew ukoll ta' valur qawwi, ma daw l-affarijiet jiġu normalment anka il-biża, il-biża li ma tasalx, il-biża li forsi tasal li ma tiġi tispiċċa lura. Imma ħareġ ngħidlek, ħalli dik il-biża tfakrek illi jisma' mela din li jasmin tfisser xi ħaġa ħafna, xi ħaġa qawwija u xi ħaġa kbira. Allura flok mhux se nħalliha illi twaqqafni. Se nuża bħala karta biex tgħinni nibqa' għaddejja għax nafi dawk l-affarijiet li tant nixtieq li nasal għalihom huma verament ta' valur qawwi. U anke huma ta' valur qawwi ħafna dawk l-affarijiet li nixtieq nitlaq minnhom. Bħal pereżempju jekk qed nieħu xi mediċini, jekk għandi xi kolesterololi, xi pressjoni, xi mar tal-qalb u dawn l-affarijiet. Però ħafna minnkom naf illi qed taraw dan il-videos biex titilqu mill-post ta' xi ħamżejjed illi għandkom. Għax daqqa tiġelkom tħossukom, mux daqqa se kontenti bikom, infuskom għanpoġu għarek, et u għassalkom biex forsi anka jentom tevitaw ċertu social events bħal parties, forsi tmurru ħdej il-pool, forsi tmurru l-bahar, tajjeb, ejja nifokaw biex nitilqu minnem u biex naslu għal goals tagħna. U ħalli l-biża tkun il-best friend tiegħek li takkumpanjak, flok dik il-ħaġa li moħħok biex tiġġieldilha, għax jista' tgħinek iktar milli taħseb. Niltaqgħu.